Il-bastiment Sea-Watch 3 flimkien mal-bastiment Professor Albrecht Penck li fuqhom kollox hemm 49 immigrant li ġew salvati għadhom jistkennu ftit il-barra mill-kosta Maltija. Il-bastiment bl-immigranti ġew interċettati qrib il-Libja ftit qabel il-miliet u wara li ġew irrifjutati mill-Libja kif ukoll mit-Tunezija, it-tieni l-eqreb pajjiż, ġew irrifjutati wkoll mill-Italja li tiġi t-tielet l-eqreb pajjiż qabel Malta. B'referenza għal dan u għal kummenti pubbliċi li għamel id-deputat Prim Ministru Taljan Luigi Di Maio fejn qal li l-immigranti kellhom jiddaħlu f'Malta, il-Ministru għall-Intern u Sigurtà Nazzjonali Michael Farrugia saħaq ma' One News li l-politiċi Taljani qed iwasslu l-messaġġ ħażin lill-poplu. Ir-realtà hija li qed nirċievu messaġġi differenti minn politiċi prominenti l-Italja differenti u għalhekk wieħed ma jistax jieħu dak illi qed jgħid wieħed mid-deputati Prim Ministru illi jrid jieħu numru ta' migranti meta għandek deputat Prim Ministru ieħor qed jgħid li ma jitdaħħal lil ħadd. U allura nistennew naraw sa tkun il-pożizzjoni vera aħħarija tal-Gvern Taljan. Il-Ministru Farrugia qal li bdew id-diskussjonijiet bejn numru ta' stati membri flimkien mal-Kummissjoni Ewropea sabiex madwar 300 immigrant li ġew salvati fil-ġimgħat li għaddew jiġu rilokati f'pajjiżi differenti fejn s'issa aċċettaw li jipparteċipaw 4 pajjiżi flimkien ma' Malta. Għaddejjin diskussjonijiet fih dan l-Unjoni Ewropea bil-parteċipazzjoni ta' Malta biex naraw illi jkun hemm pajjiżi fl-Unjoni Ewropea illi jersqu l-qudiem diġà hemm ir-resaq imma għadhom ma resqux biżżejjed biex jieħdu u Malta se tipparteċipa wkoll f'dan it-tqassim ta' immigranti kemm dawk illi qegħdin fuq il-żewġ dajjes tal-NGOs u anke il-240 persuna 250 immigrant illi fil-fatt daħlu lejliet l-ewwel tas-sena ġewwa pajjiżna. L-erba' li għadda ż-żewġ bastimenti nataw permess biex isalpaw u jistkennu mill-Malten fit-territorju Malti fejn pajjiżna qed issostni lil dawn l-immigranti bir-riżorsi meħtieġa. Qegħdin jistkennu in-naħa tal-punent ta' Malta mill-Maltemp il-Gvern tom l-awtorità li jidħlu viċin l-art ħalli jqalhom il-Maltemp illi għaddej bħalissa fl-ibħra ta' madwar Malta illi qed jingħataw il-riżorsi ta' ikel u l-bżonnijiet tagħhom. Il-Ministru tem billi appella lil pajjiżi Ewropej l-oħra għas-solidarjetà. Jkun hemm solidarjetà fejn jidħol l-immigranti illi jaslu fil-pajjiżi Ewropej sa nkomplu nafsu flimkien mal-pajjiżi oħrajn Mediterrani ħalli pajjiżi Ewropej jibdlu r-rotta illi qabdu u jipparteċipaw iktar fis-solidarjetà lejn il-pajjiżi li jkunu għaddejjin minn ċertu problemi inkluż influss ta' immigranti ġewwa pajjiżhom. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.